Laqda fil-armonika San Pietru Banda Birzebbuġa u laqda mużikali San Pietru fil-Ktajjen spiċċaw mill-quta minn deċiżjoni tal-qorti li waqfet il-ħruq tan-nar wara mandat inibizzjoni kontra l-ħruq ta' xogħol pirotekniku waqt il-festa ta' San Pietru fil-Ktajjen f'Birzebbuġa. Dan wara li grupp ta' residenti u sidin tarzizet u proprjetajiet f'Birzebbuġa resqu mandat inibizzjoni biex jitwaqqaf il-ħruq tan-nar tal-ajru. Huma sostnew li l-ħruq tan-nar ilu għal snin jikkawża ħruq u ħsarat estensivi li l-eliqi irzijiet djar, makkinarju u annimali tagħhom, kif ukoll joħloq riskju għas-saħħa u s-sigurtà tan-nies. Irrimarkaw li fit-30 ta' Lulju ta' din is-sena reġa' seħħ aċċident serju li wassal biex infetħet inkjesta maġisterjali ippreseduta mill-Maġistrat Dr. Filip Galja Farrugia filwaqt li l-ħsarat preliminari huma stmati li jaqbżu l-100,000 euro. Skont dak li ħareġ fil-qorti, diversi murtali ma ħadux fl-arja u splodew qrib l-art jew waqgħu fuq proprjetajiet privati. Ingħad ukoll li ma kinux qed jittieħdu biżżejjed prekawzjonijiet kontra r-riħ u li ħafna mill-ħruq isir f'distanza inqas minn 170 metru minn bini residenzjali. Huma nfasizzaw li mhumiex kontra l-festa u jirrikonoxxu l-valur kulturali u reliġjuż tagħha, iżda qed jitolbu li n-nar tal-ajru ma jinħaraqx sakemm ma jkunx hemm garanzija konkreta li ma jibqax iseħħ danni u periklu għar-residenti u l-proprjetajiet tagħhom. Skonthom mandat inibizzjoni huwa l-unika rimedju biex jiġi evitat dannu ieħor li jista' jkun serju. Wara li semet iż-żewġ partijiet il-qorti ordnat li nħarqu biss murtali tal-4 pulziri. Fid-dawl ta' dan il-Ministru għall-Kultura Melkem Polaġus Galja qal li qed f'komunikazzjoni mal-partijiet involuti u se jibqa' jkun disponibbli biex jiġu protetti l-passatempi Maltin filwaqt li jingħata widen xieraq lir-residenti u l-preokkupazzjonijiet tagħhom. Sa dan it-tant is-soċjetà fil-Armonika San Pietru Banda Birzebbuġa addeodata 1990 permezz ta' stqarrija irringrazzjat lill-Gvern Malti, il-Prim Ministru Robert Abela u l-Ministru Miriam Dalli għas-sostenn u biex jinsab post adekwat minn fejn jinħaraq in-nar. Avukati li qed jidhru għall-vittmi huma Ismail Bsajla u Amadeus Kakija. Ismih li jmiss tal-każ quddiem il-qorti se jkun qed ikompli fil-11 ta' Awwissu.